Din il-ġimgħa il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta qed jorganizza diversi attivitajiet bitħejja sabiex fit-28 ta' Marzu jiġi ċelebrat Jum il-Belt Valletta. Fl-attività ta' tnejn, il-Kunsill Lokali tal-Belt iċċelebra Jum il-Belt ma' tfal tal-primarja tal-istess lokalità. Preżenti kien hemm numru ta' plejers mill-klabb ta' Valletta FC li ħaddu l-opportunità li jħallu l-firem lit-tfal u jieħdu ritratti magħhom. Filwaqt il-Kunsill ħejja diversi attivitajiet ta' tfal fosthom face painting u bouncing castle f'atmosfera brijuża. Fl-istess attività, is-Sindku tal-Belt Christian Mikallef flimkien mal-Viċi Sindku Vince Fabri qasmu l-figolli bl-emblema tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta lit-tfal kollha preżenti. F'kelmtejn tal-okkażjoni, Christian Mikallef spjega kif din ġimgħa importanti għall-Beltin għax qed ikun infakkar it-twaqqif tal-Belt Kapitali li din is-sena qed tiċċelebra 453 sena ta' storja. Intant matul din il-ġimgħa, il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta se jkun qed jorganizza diversi attivitajiet. Il-qofol jintlaħaq il-ħamis fil-jum taċ-ċelebrazzjoni meta se jsir tqejjid tal-kuruni fejn hemm l-ewwel ġebla tal-Belt Valletta. Bħal kull sena se jingħataw numru ta' rikonoxximenti lil diversi Beltin, kif ukoll se jingħata l-premju tant mistenni ta' ġieħ il-Belt Valletta.